ħbieb daw kollha li intom qed issegwu River of Love, infakkarkom li River of Love jintaqgħu kull nhar ta' erba' u nhar ta' sitt fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10. Illum huwa s-service ta' kull nhar ta' erba'. Ovvjament bħalissa mhumiex is-seba', imma wara li jkun hemm praise worship u affarijiet oħra li jsiru għall-komunità, u mbagħad niftħu it-twieqi tal-Windows, tal-YouTube u tal-Facebook biex intom tidħlu magħna. Ejdu dit-talba wara minn qalbek, ejdu Miss Qadis. Kellimni mill-kelma tiegħek, kompli wetta il-kelma tiegħek f'qalbi u waqla minn ġo qalbi kull eruq li mhux ġej minnek Moli Qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek li bija inti tqaddisni u tkompli tikkonsagrani biex inkun vesselak totalment isseparata għall glorja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Morru fil-ktieb ta' l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5. Dan huwa ir-raba' messaġġ lillum ħankompli nitkellem fuq inti spiritu għandek ruħ u tgħix ġo ġisem. Kulħadd jgħidha jiena spiritu għandi ruħ u ngħix ġo ġisem. Waqt li qed morru biex issibu fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5, please morru wkoll fil-ktieb ta' Efesin kapitlu 1. Mela, ħanibda biex naqra. Dan huwa għal dawk li intkom ma rajtux il-messaġġi l-oħra, please morru araw il-messaġġi l-oħra. Alleluja. Idin kollha fuq YouTube biex tistgħu tarawhom sewwa. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 5. Alleluja. Vers 23. Kemm minnkom ma kontux tafu li aħna 3 in 1. Xiġifieri, kemm minnkom kontu minn għalikom li aħna ġisem u għandna ruħ? Wieħed, pjax kontu taħsbu? Jew ma kontux taħsbu? Jiena fid-dinja kienu jgħalmuni li aħna kull wieħed minna għandna ruħ. Imma aħna mhux biss ruħ, aħna l-ewwel net min jien, kulħadd jgħid jien min jien. Jiena x'għandi u jien fejn għex. Mela jien spiritu. Dak min jien. Dak li bqal dejjem l-ispiritu, dak huwa etern. X'għandi, x'nipposjedi, jiena għandi ruħ. 3. Fejn ngħix, fejn abita. L-indirizz tiegħi huwa ġisem. Mela jiena u inti spiritu għandna ruħ u ngħixu ġo ġisem. Ġifieri jekk xi ħadd jgħidlek hawn ġisem, tuħux għalik, qed jgħidlek il-verità. Amen. Speċjalment jekk ikun biss bniedem tad-dinja. Għax ovvjament mhux ħajqgħod jaralek l-ispirtu, da il-ġisem ħajara sekk ix mara jew raġel imma l-ġisem qed jaraw u fil-verset tal-kelma aħna li naraw biss il-ġisem. L-ispirtu min jarah? Ħadd. Il-ġimgħa l-oħra bdejna nitkellmu kif naraw u niddixxernu l-ispirtu. Infatti isimgħuni, skont il-kelma Alla fil-ktieb tal-Lut kapitlu 4 vers 12 ta' fuqha suppost fejn tgħidlek il-kelma Alla hija bħal xabla taqtab żdewġ tixfar. Okay? U hija tifred, tissepara u tinfed. Sabejn, xiex? Bej ir-ruħ u l-ispirtu. Mhux bej ir-ruħ u bil-ġisem, bej ir-ruħ u l-ispirtu. Fil-Grek, ħanallemkom naqra Grek, malaj. Sewwa, kulħadd jgħid spirtu u numa. Ruħ u suke. Ġisem u sumo. Għalhekk għandna sumo wrestlers. Ġis ma jtu bihom is-sumo wrestlers? Ma nafx hekk vera għandu x'aqsam ma' sumo wrestlers, imma verament għandhom sumo. Sewwa, għax għandhom ġisem. Anyway, mela fil-Grek, fil-Bibja, bl-aktar mod ċar jindika li meta jitkellmu tinsiex li l-Bibja ġiet ikkomunikata bil-Grek jew nkella bil-Aramajk. Sewwa, meta kieku jiena kont nkellimkom, meta nkun qed nirreferi għall-ispirtu tiegħek kont dejjem ngħidlek numa.
meta qed nirreferi għal ruħ tiegħek kont ngħidlek dejjem ngħid il-kelma suke, u meta qed nirreferi għal ġismek qed nirreferi għas-sumo. Amen. Issa, fit-2 Korintin 5 vers 17. Skrittura please italmuha bl-amment. Kull min huwa fi Kristu huwa ħolqien ġdid. Whoever is in Christ, daw kollha li huma fi Kristu, sewwa daw kollha li jingħaqdu ma' Kristu, saru ħolqien ġdid. La sar ħolqien ġdid m'hemm xejn f'dak il-ħolqien tal-antik. Imma kollha kemm aħna meta twilidna mill-ġdid, l-istess jekk kont inħobb it-te qabel kont inħobb it-te wara li twilid mill-ġdid. Sewwa jekk kont nikol il-pasta u spaghetti u whatever il-fenek bistuffat, xorta l-istess kont nikol. Jekk kelli widnejja żgħira jew widnejja l-barra jew widnejja kbira, whatever, l-istess ta' widna baqgħetli, il-mnieħri l-istess baqali. Sewwa, il-ġisem ma tbiddel xejn. U narawha fl-iskrittura fejn bosta drabi meta nies li jitwildu mill-ġdid u anke jkollhom mard fil-ġisem, anka ħafna drabi jfiqu. U ħafna drabi jfiqu anka għax hemm mart li huwa relatat ma' l-ispirtu u r-ruħ. Għaliex? Għax jekk inti għadek, jekk inti ġej mill-ħajja pereżempju ta' reliġjon falsa, okkult, perverżjoni, adulteru, jinnafu ħafna dnubiet oħra, u inti l-ispirtu tiegħek ftaħtu għal daw it-tip ta' dnubiet, hemm tip ta' dnubiet, għalkemm id-dnubiet kollha jitfawk l-infern, imma hemm dnubiet partikolari li jniġsuk spiritualment, ġifieri inti lilek jagħmluk bejta tad-demonji. Issa mhux kull dnub iġibek bejta tad-demonji, kull dnub jista' jitfek l-infern, imma mhux kull dnub iniġsek spiritualment. Alright, fejn jidħlu patti mad-demonju, inti għandek nies li jiġu hawnhekk u jinħelsu mid-demonju. Issa kif jinħelsu dak? Il-moment li jagħti ħajtu fi Kristu l-Ġesu u jibda jimmanifesta werza u teġ kemm jibda jagħmel break dancing hawnhekk. Alleluja. Sewwa għaliex joħroġ l-ispirtu miegħu għadu kif tulet miġdida. Għax ovvjament il-problema li kellu fil-ġisem għandha x'taqsam b'mod dirett mal-ispirtu tiegħu. Issa l-ispirtu tiegħu għadda, Alla poġġa fih spirtu ġdid u ma l-ispirtu ġdid m'hemm xejn minn dawn l-affarijiet għax huwa spirtu qaddis. Qed tifhmu? Allura hemm mart, hemm min kien marit twilet mill-ġdid u dak il-ħin stess fiq. Jiġifieri il-manifestazzjoni tal-ispirtu anka affettwat instantanjament il-ġisem. Imma dik hija mhix il-komuni. Dik hija ħafna mid-drabi l-eċċezzjoni. Meta ngħidu eċċezzjoni ġi mhux xi darba filta, xi nara ħafna u rajt ħafna nies ifiqu waqt li qed jagħtu ħajthom il-Kristu. Issa ħa ngħid xi ħaġa x'naf li aħna wkoll ġeneraw nies inklużin fejn nies ifiqu imma ma tawx ħajthom il-Ġesu. Kemm hawn ġieli intom tlabtu ma' nies dak il-ħin fiqu, tlab fuqhom tfiqu dak il-ħin. Imma ma ċettawx il-Ġesu. Dak li jista' fiq, dak salva. Come on, come on boys. Dak li għadu kif għadek inti tli naf xi ħadd għandu daru juġaw. U inti da fit-triq, pereżempju, sewwa u da il-lustrina min, wow, u da vera, daw la fajt jiġru. U rajt l-ussa l-essi biex għati ħajdak il-Kristu, nafxa, ħanaħsiba. Sena ftit, ġismu fiq, imma l-ispirtu tiegħu għadu mitluf, għadu mejjet. Għalhekk jiena ġilija ta' bċajta, imma ċajta teoloġika, fejn ġilija tilkom għaw aħwa li għamlu healing services, in-nies vera jfiqu, imma ma jweldulhomx mill-ġdid, allura jibgħatuhom l-infern infejqa. Qed tifhmu differenza aħwa. Għax Alla la inti tlabtu biex jifejqa il-ġisem, għak il-ġisem jifejqu. Ma jfissirx li nsalvat. Biex is-salva tkun imwielet mill-ġdid. Jiġifieri ġismek għadu l-istess minn barra imma ġewwa itbiddel kollox. U mhux qed nirreferi għall-imsaren, qed nirreferi għall-qalb. Qed nirreferi l-ispirtu tiegħek sar spirtu ġdid. Qed tifhmu aħwa? Halleluja. Allura issa, grazzi Ġesu,
Aħna hawnhekk qed naraw bl-aktar mod ċar fl-ewwel Tessalonikin, kapitlu 5, vers 23. Fejn hawnhekk Pawlu qed jgħid, l-Apostlu Pawlu qed jitlob li għaw xaħat għandu Bibja, għax dal-Bibja, jinfetaħt li. Li aħna tlieta f'wieħed. Xi ftit ilu jgħidilkom, aħna isna, issa tuħdunix barra mill-kuntest, isna għatrini ta' żgħira, xivit, mhux aħna għandna, mhux aħna kull parti minna Alla ta' mhux qed ngħid hekk. Kull ma qed ngħid hija li peress li Alla krejana u aħna magħmula fi xbija tiegħu, aħna għandna tliet kompartamenti. Għandna spiritu, għandna ruħ u għandna ġisem. Allura aħna kull persuna hija tlieta f'wieħed. Dak is-sens biss, okay? Halleluja. Vers 23 tajtek. Walla taslim iqaddiskom. Iqaddiskom. Xi tfisser iqaddiskom? Jikkonsagrakom. Iwarrabkom għalih. Jagħmilkom totalment maqtuwa għalih. Meta nitwildu mill-ġdid, jiena u inti fl-ispirtu tagħna ġejna imqazza, maqtuwa għalih. Twelid mill-ġdid. Born again. Spiritu Alla jammar fik. Amen? Imma ma jaqafx hemm. U Alla jżommkom sħaħ. Ħowl ġifieri, saħħ taf xi tisser ma jaqsok xejn, ta'. Ma jaqsok xejn. Sħaħ, bla mit-tifsa fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Mela inti tista' tkun imwieled minn ġdid, ma xort għandek problemi fil-ġisem. Infatti, għal minnu għamwieled minn ġdid, il-maġġoranza tal-problemi tiegħek huma fil-ġisem. Infatti, għalhekk għandek il-problemi. Għax qabel kont kollok kemm inti tad-demonju, issa sert spiritu Alla u ma tgħix ġisem li jrid jogħġob id-demonju. U bdiet il-battalja. Bdiet it-tela tal-Kalvarju. U l-Kalvarju xoqtollok il-ġisem. Is-salib dak li joqtollok il-ġisem. Biex iktar jirrenja fik l-Ispirtu Alla. Għattifmu? Halleluja. Mela tkun bla mit-tifsa fl-Ispirtu, fil-ruħu, fil-ġisem. Sa ma jiġi Sidna Ġesu Kristu. Issa morru fi ktib ta' Efesin. Il-ġimgħa l-oħra jnettilkom frażi u ħafna minnkom oġbitkom u għenitkom. Isimgħuha di. Isimgħuha. Vers, Efesin kapitlu 1, vers 13. Fih, fi Kristu ġifieri, fi Kristu, intom ukoll smajtu il-kelma tal-verità. Il-Vanġelu tas-salvazzjoni tagħkom. Ġifieri il-Vanġelu li jsalvakom. Amen? Jekk jiena u inti mmutu issa, fejn ħammorru? L-imparti minnek ħatmur il-ġenna. Il-ġisem tiegħek ħajmur l-addolorata. Insomma, propja mhux ħajmur, ħajodu. Il-spirtu u r-ruħ imorru il-ġenna. Għattifmu, l-spirtu u r-ruħ imorru l-ġenna. Issa xi ħaġa interessanti, isimgħuni naqasew, ismani sew. Tafu li fil-ġenna kull minnu salvat, kollha salvati bl-istess mod, bil-grazzja, permezz ta' Sidna Ġesu Kristu u b'dak li għamelu mhux dak li għamilna aħna. Imma mhux kulħadd għandu l-istess premju. Tidnejdekom għaliex? Mhux kulħadd ħaħseb ir-ruħ. Hawn min ħalla r-ruħ tiegħu ta' baby, ta' vavu, ruħ li tisma' aktar mill-ġisem milli tisma' mill-ispirtu. U jiena u inti nikbru fir-ruħ, ftakar x'inhu r-ruħ is-suke. Tiftakru x'inhu s-suke? Le, mhux sushi. Le. Is-suke huwa kulħadd jgħidha il-ħsibijiet, l-emozzjonijiet, l-idejat, l-immaġinazzjonijiet.
il-kuxjenza tiegħi. Dawk huma kollha parti mis-suke. Għalhekk inti fl-ispirtu tħobb lil Alla imma s-suke jekk ma timmaturajiex u jekk ma toħadix il-ġim tal-kelma tibqa' tarbija u tibqa' imġela mmexxja mill-ġisem. Għalhekk il-Bibja tgħidilna Pawlu kull darba nsemmiha di għadna ma wasalniex għaliha f'Galatin kapitlu 6. Imxu fl-ispirtu. Ma mhux fil-ġisem. Ħalli ma twettqux ix-xewqat issa xewqat tal-ġisem mhumiex biss sess, mhumiex biss droga, hemm xewqat tal-ġisem li għandhom x'jaqsmu pa' pereżempju da. Kliem ħażin. Xewqat li għandhom, għax inti meta ngħidu ġisem mhux biss ġisem tal-laħam, jiġifieri xewqat li jintrabtu bej ir-ruħ u bej il-ġisem. Tinsiex, il-ġisem minna l-ispirtu huwa mejjed. Hekk jgħid fi ktieb ta' Ġagbu. Il-ġisem minna l-ispirtu mejjed. Mela li qed iżommni ħajjin f'dan il-ġisem huwa l-ispirtu. Ir-ruħ li hija parti għalkemm hija parti sa ċertu punt mill-ispirtu. Imma wkoll il-Bibja tgħidlek li distintament il-xabra tal-ispirtu li tifret l-ispirtu u r-ruħ. L-ispirtu meta twiled minn ġdid sar perfett. Ruħek le. Ruħek għadha mhux perfetta. Jiġifieri l-ħsibiet tiegħek. Ħandik eżempju. Mela jiena twiled minn ġdid. Sewwa? U jekk jiena kont inħobb niekol ħafna ċikkulata qabel, xorta bqajt inħobba ċikkulata. Imma issa spirtu Alla jammar fija. Allora l-ispirtu tiegħi qed jgħinni nitgħallem li nrażżan ġismi għax-xewqat ta' dan il-ġisem u iktar ma nobdi l-ispirtu iktar jitikber ir-ruħ. L-ispirtu ma jikberx, li tikber hija r-ruħ. Ismawni, ħanilkom frażi oħra. Fl-ispirtu jiena u inti diġà perfetti. Fir-ruħ qed niġu ipperfezzjonati. Fil-ġisem għad irridu niġu ipperfezzjonati. Xi tfisser? Mill-lat spiritwali. Mill-lat spiritwali l-ispirtu tiegħi innuma huwa perfett u diġà jaf lil Alla u jrid dak kollu li Alla u dak kollu li Alla għandu. Għax huwa mwieled minnu. Ir-ruħ hemm struggle. Ir-ruħ tintrebaħ mill-ġisem moħħkom hawn. Jekk jiena ma nqattax ħin naqra l-kelma, nimmedita l-kelma u nobdi l-kelma. Allura issa il-ġisem mingħajr il-ġisem waħdu ma jistax jimexxi. Imexxi il-ġisem meta jkollu 2 against 1. Imma jekk ir-ruħ tibda taqbel mal-ispirtu, għax issa il-ruħ tintema bil-kelma, il-ġisem m'għandux għażla ħlief jobdi. Qed tifhmuha ħwa? Allura isimgħuni, ħanerġa' ngħidha di. Mela fl-ispirtu jien wasalt. Fir-ruħ għadni qed nasal ftit u fil-ġisem għadni irrid nasal. Ħanerġa' ngħid oħra. Fl-ispirtu komplut. Fir-ruħ qed nikber, fil-ġisem għad irid niġi totalment mibdul. Amen. Fl-ispirtu xogħol Alla fija huwa lest. Huwa an instant job. Fir-ruħ huwa xogħol kontinwu. Fil-ġisem għad hemm xogħol li għad irid isir. Issa moħħkom ha. Il-kelma redeem fidwa. Xi tfisser redeem? Aħna Malta hawn ħafna djar fejn jsemmuhom redentur jew redeemer.
U l-maġġoranza tan-nies li semmaw id-dar tagħhom Redeemer, kol hawn xatt għandek id-dar tiegħek jisimha Redeemer? Hawn xatt għandek id-dar? Id-dar jisimha, oh praise God, Redeemer. Hawn xatt ieħor għandu id-dar tiegħu jisimha Redeemer, għandna waħed hemm wara. Naħseb inti brother taf xi tfisser Redeemer, imma mur saqsi lil-nies li għandhom id-dar jisimhom Redeemer jew Redentur. Dom xi tfisser? Xi Maltin hekk jgħidulek? L-istatwa tal-Isla. Kemmi qawwija dik il-kelma Redentur? Il-kelma Redentur tfisser di. Moħkom hawn. Mela jiena u inti morna restorant. Morna l-Hilton, kilna, tpaxxejna u mlejna mżaqna u kellna nħollu ċ-ċontorin. Sewwa? U inti mort biex tħallas u jgħidlek m'għandekx għalfejn tħallas għax tiġaġġi xi ħadd ħallasulek. Xi ħadd tiġa ħallasulek. Lilek ma swilek xejn. Dak li kelli ħalt inti u tpaxxejt bih, xi ħadd ieħor ħallsu imma gawdejtu int. Qed tifhmu? Il-kelma Redentur isimgħu jiena u inti moħħkom hawn salvati fil-ġisem, fil-spiritu, fil-ruħ fil-ġisem. Jiena u inti salvati f'dawk it-tlieta. Però mifdija biss fl-ispiritu. X'di? X'jifieri? Ġim ħallas għas-salvazzjoni kompluta. Ġim ħallas għalina fuq is-salib għall-ispirtu, għar-ruħ u għall-ġisem. Imma l-unika ħaġa li ġiet mifdija sissa hija l-ispirtu. Imma fil-miġġa ta' Ġesu ħajkun ġi mifdi, Ġesu ġej u ħajjiġi jifdi dak li ħallas għalih. Dik tfisser tifdi, ħantikom eżempju ieħor. Ngħidlek, brother, sister, għandek weekend break mal-mara, mal-raġel, mat-farħa, kollox imħallas. U jekk tħallas ħaġek, sta tħabbix rażek u awtomatikament inħallas. Inti il-weekend break huwa tiegħek tiġà. Tiġà ġie mħallas. Imma trid il-weekend break biex jiġi mifdi. Kristu miet biex jiena niġi salvat fl-ispirtu, fil-firru, taf li inti xejn ma ħinħalla minnek? Taf li inti xejn ma ħinħalla minnek? Li kieku tiġi rapture illum, jiena u inti, l-ispirtu tagħna ma ħajtbidel xejn. Tiġà bħal Kristu. Fir-ruħ tagħna dak li investejt, u mbagħad kompli titgħallem fil-ġenna, fil-ġisem, dan il-ġisem jiġi mibdul f'ħakkatajn u jsir glorjuż. Issa, ejn nagħmlu mod. Illum jiena int minnu fi Kristu immutu f'dan il-ġisem. 3 ijiem wara jidfnuna. Sewwa, sena oħra jiġi Ġesu. L-ispirtu tiegħi, il-moment li mut, imur ħdej Kristu. Immedjatament. Sewwa, ruħi ovvjament parti mill-ispirtu tiegħi. Però meta jiġi Ġesu, ġismi li issa sar trab kilu ħiddut u għamlu bufet dut minni, sewwa, ma tantx ħajamlu ħafna minni, imma mżomma. Imma ħajamlu bufet minni, imma dak kollu li ġi mifrux, sal-inqas dudu, kollu ħajġa jiġi jittieħed lura imma merdul. Għax il-Bibja tgħidlek il-mejtin l-isma kollu jrid jiġi mifdi. Kollu. Laqqas treba waħda miġismek ma ħad intrema. Kollu jrid jiġi għax Ġesu ħallas għalik totalment spiritu, ruħ u ġisem. Xi ħaġa isimgħuni aħwa ma nafx li ma Hollywood movie makers jistgħu jagħmlu din it-tip ta' movie. Immaġna il-mejtin kollha jiġu raptured.
fi Kristu. Il-Bibja tgħidlek li jiena u int ħanaraw dan. Jekk aħna vera l-aħħar ta' ġenerazzjoni, jiena missieri li miet fil-ġisem 9 snin ilu, qabel ma nittieħed jiena ħanaraħ iqum mill-mewt. Għax il-Bibja tgħidlek l-ewwel ma jittieħdu dawk li mietu l-ewwel fi Kristu. U mbagħad aħna mela waqt li tista' timmaġna hekk nista' iqumu l-mejtin, tara ġismu jifforma u trabbiċċalaw miġib xċuċu ma l-Masters, xċuċu ma l-Avengers, xċuċu ma ġisimam kollu jinġabu. Ma nafx jekk hawn minnkom qed taqbdu din l-immaġinazzjoni. Kull qatra traba minnek jekk int miċ 100 sen ilu, jew kif ħajsibhom dak li isma' kollha l-mule. Ftakar Alla b'kelma waħda krea l-univers. Woo! Thank you, Jesus! Wow! Hallelujah! ħanqaralkom l-aħħar skrittura. Da xejn l-iskrittura, ta'. Di tgħidha l-iskrittura, ta'. By the way, ma nafx jekk intom xtafu jekk taqraw l-ewwel Tessaloniki 4 u 5, aqrawhom sewwa, tgħidlek li meta ġej Ġesu għar-rapture mhux ġej waħdu. Missieri ħajkun hemm. Jekk għandkom nies li mitulkom fi Kristu, u din il-ġemma, dawk ħajġu miegħu ta' mhux ħajġi waħdu hekk solo. Le, il-Bibja tgħidlek ġej bil-tajja tal-qaddis miegħu tar-rapture ta'. Tafx din hija esperjenza glorjuża ta'. Laqqas nista' issejna jiena għandi immaġinazzjoni fertili ta'. Jesus. Mhux tab xejn Ġwanni jokrob fl-aħħar tal-Bibja jgħidlu, come Jesus, come. Come, Lord Jesus, come. Maranatha. Jesus, Maranatha. Hallelujah. Gloria lil Mulej. ħanaqralkom di u nitolbu. U dawk li intom għadkom ma twilittux mill-ġdid. This is your time. Tuni ftit, 2 minuti oħra kulħadd ipoġġi bil-qeda please, jekk ġobkom. L-ewwel Efesin kapitlu 1. Praise and worship team, would you please come quickly? Efesin 1. Hallelujah. Ismaw vers 13 u vers 14. Gloria lilek Ġesu. U taf x'inhi sabiħa? Il-kelma talla tanti rikka. Jekk morru meditaw, għamlu ġimgħa meditaw l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 23. Taf li tgħidilkom dak mhux aħna nagħmluh dak li Alla jagħmlu fina? Taf li hu jagħmel dak kollu fina mhux jiena? I'm sorry, this is too good. Moħħi ma jistax jiflaħa u ma jistax nifhimha. Ma nafx fis-sens Grazzi Ġesu. Lesti għal din il-miġġa tal-mulej. U nemmen jekk inti tħobb il-mulej ikompli jgħinek tkun lest. Il-mulej ħajamlek lest. Li nista' ngħidilkom hija il-kelma stess tal-mulej. Ibqgħu fidili sal-aħħar. Jekk tiżball jerġa' ftakar fid-dem prezzjuż ta' Ġesu Kristu. Halleluja. M'hemm l-ebda dnub li Alla mhux lest li jaħfillek. Anzi li diġà issallab għalih għalik. Isimgħu ħan nispiċċaw vers 13-14. U fih fi Kristu intom ukoll smajtu l-kelma tal-verità, il-Vanġelu li salvakom, il-Vanġelu ta' salvazzjoni tagħkom. U emmintu fiha. Kontu siġillati, jismawha, bl-Ispiritu Santu li kien imwiet li hu r-ran tal-wirtana. Huwa r-ran tal-wirtana, jiġifieri huwa id-deposit li tagħna. Tana deposit qabel ma jiġi għal ħlas ħieħ. Sakemm għadna nistennew isimgħuha il-fidwa sħiħa tal-poplu li Alla kiseb għalih.
għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Ġesu ġi biex jifdina kompluti. Xejn minn ġismek moħa jiġi mormi. Xejn. Anka jekk tmut marsa xlok fil-baħar jikluk il-ħut u mbagħad immorru għand tal-ħut u nerġgħu nikluk fil-ħuta, kull qatra minn ġismek titteġa tiġi rrastawrata tal-bliħ. Tal-bliħ. Xi ħaġa li Alla biss kapaċi jagħmel. U l-Bibja tgħidlek taf kif ħajamlu dan mulej? Bajta waħda. Bajta waħda. Illum int fejn inti daw kollha tisimgħu sew. Taħlix ħinek. Taħlix ħinek. Taħlix ħinek. Kbira hija salvazzjoni l-mulej tagħna. U x'fidwa kbira tridu naraw. Tiġa narawha issa fl-ispirtu, imma tridu narawha wkoll anke kompluta f'dan il-ġisem. Halleluja. Jekk inti llum qiegħed tgħid li pastorina nixtieq nagħti ħajti l-Ġesu Kristu, olli jdejk inti għall-ewwel darba minn qalbek, verament lesti tagħti ħajtek il-Ġesu olli jdejk. Aw xi ħadd illum għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu. Tixtieq tkun żgur li inti salvat, tixtieq tkun żgur li inti ismek miktub fuq ktib tal-ħajja. Aw xi ħadd illum għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu olli jdejk. Aw xi ħadd ħalali kulħadd iqum bil-wifqa. Jekk inti qed tara dan il-messaġġ issa fuq YouTube, fuq Facebook, jew fuq televiżjoni u tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu, give me this camera please. Tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu, tixtieq issalva, tkun imwieled verament ġenwinament mill-Ispirtu fl-Ispirtu tiegħek u Alla jibda jagħmel opra u ħidma kbira fik fl-Ispirtu tiegħu. Ejdi talba warajja biex tkun salvat, ismek jiġi miktub fil-ktib tal-ħajja u d-nubitek ikunu kollha maħfura. Jekk dan inti għallejt idejk jew inti llum tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, ejdi talba warajja sa stess, ejdi talba warajja sa stess. Ejdlu Mr. Qaddis, grazzi tal-kelma tiegħek, grazzi tal-li ħabbejtni, anke qabel ma ħabbejtek jien. Araftni, insejjaħt li mulej llum u llum nirrispondi għas-sejħa tiegħek. Mulej għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi, invadili ħsibijieti, invadili ġismi u salvani mulej Qaddis u kun inti l-mulej is-sit u s-salvatur tiegħi. Jiena nemmen b'qalbi kollha li inti Ġesu li bentalla l-ħaj u inti biss tista' salvani mulej Qaddis. Mhux l-opri tiegħi, mhux ir-reliġjon, mulej Qaddis l-ebda bniedem, int biss Ġesu li inti fdejtni bid-dem Qaddis tiegħek. Int biss li tajtni l-ħajja ta' dejjem, int biss li tini ċertezza li inti twassalni għal-ġenna. Ġesu għajja f'ħajti, poġġi fuq tron ta' ħajti, salvani. U kisser minn ġo qalbi, minn ġo ħajti, dak kollu li ġej mis-xitan u dak kollu li mhux ġej minnek mulej. Jiena nagħti ħajti lilek mulej. Millum minn qalbi ngħid, inti sidi, inti l-mulej tiegħi u inti Alla tiegħi u s-salvatur tiegħi. Nadi glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Halleluja. Grazzi mulej. Jekk inti għed talba l-lum warajja minn qalbek etta għamel 3 affarijiet. Number 1 ibdaqra l-Bibja. Kull jum, speċjalment it-Testament ġdid. Number 2, tkellem mal-mulej fit-talb, faħru, ringrazzjaħu u tolbu dak kollu li għandek bżonn. Number 3, ejja fellowship, ejja u xirek. Ejja faħħar il-mulej, ejja dura l-mulej, ejja ringrazzjaħ. Ħalli tkompli d-duq kemm tara kbir il-mulej u l-mħabba kbira li għandu għalik. Ejja anta amana kull nar ta' 4 u nar ta' fis-7 ta' flaxija u l-ħadd fil-ħodu fl-10. Il-bqija God bless you. Narawkom, halleluja.